Nilqaqo ma l-programm ieħor ta' EBS News. Jiena Sandra u llum ovvjament se nifoka fuq il-budget ta' Clyde Caruana. Budget li ma jiena qatt mhux nista' ngħid li hemm budget tajjeb u budget ħażin għax l-ebda ħaġa mi totalment sewda u totalment bajda. Ħanibda bit-tajjeb fejn żied iva lill-pensjonanti 5 euro fil-ġimgħa u żied ukoll il-pensjoni tar-Romo li ġifieri n-nit tagħna li hija nidwa kif inhi tant batew waqt il-COVID għalaqnihom ġewwa ma morniex narawhom. Almenu ħadu naqra xi ħaġa xi ċejċa fil-ġimgħa bħala finanzi għax li ħaqhom. Żied ukoll l-istipendju tal-istudenti b'10 fil-mija naqqas it-taxxa fuq l-income tax u l-overtime. Fetaħ iċ-child care ukoll għal min jaħdem bix-shift u billej da huma affarijiet iva li huma tajbin. Però hemm ukoll iż-żieda tal-175 li ħafna iwa gergru fuqha għaliex mhux kulħadd għandu tfal iċ-child care mhux kulħadd anzjan dawk li jgħidulhom pratikalment il-middle class u kienu l-inqas li gawdew u bħas-solt huma l-iktar li iħallsu taxxa u li jobdu mor or less mar-regoli. Għala, xġara, l-għada eżatt tal-budget żiet id-diesel b'7 cents u di ovvjament ikolla ripple effect jgħidulu fuq il-prodotti. Jiena jibgħatu li Sandra l-ħajjet tola maħniex illaħqu. U bil-fors, għala, xġara, apparti ż-żieda fil-fuel, għandna żieda madwar id-dinja dak li għandu x'jaqsam mal-prezz ta' tqiq u l-prezz taż-żejt u tal-materja prima in ġenerali. Ħaġ skont it-Times of Malta il-ħajja għolit 15%. Skont ċifri li rajtjina il-trasport tal-ikel lej Malta u tal-prodott lej Malta żdied bi 30%. Per eżempju, container fej qabel kien jiswa 3,000 euro biex jiġibuh għal Malta, issa saġili żdied ukoll 10,000 euro dejjem jiddependi minn fejn u ġej. Kien hemm containers ukoll li minn 1,000 euro żdiedu 14,000. Speċjalment minn postijiet bħal ċajna, b'dak u dakollu biex inġibu il-materjal. Dawn iż-żidiet huma frott ukoll tan-nuqqas milli sibtiena ta' containers, litteralment iwa dawk il-kaxxi. Fil-każ jieħdu dawk li jagħmlu fil-pjazza ta' Tritoni kerħu kull hemm. Imma iva, dawn huma żidiet li jirriflettu fuq il-buttana aħna meta mmorru nixtru bil-fors irridu inħallsu dawn l-affarijiet. Ifhem, il-fatt li naqsilna l-overtime, l-income tax fuq l-overtime, l-income tax fuq il-part-time, pratikament qed jgħidilna naħdem bal iktar biex tibqa fl-istess stat li kont 5 snin ilu. Għala, għax illum min jaħdem part-time, min jaħdem overtime, mhux għal kapriċċi, imma biex jibqa kif inhu. Jiena personali rajta li l-katina hemm għadha, kemm riħilna ftit imma l-katina hemm għadha, ħadd ma ġie lliberat milli ikun skjaf pratikament tax-xogħol. Il-ħajja, il-kwalità tal-ħajja tikkalkula mhux biss kemm taħdem u kemm għandek xogħol, kemm ħin tista' tqatta' mal-familja, kemm inti relax, kemm ħin irnaħlu minn ħajjitna fit-traffik, dik xi kwalità tal-ħajja hi. Dawn l-affarijiet naqas milli jiġu ndirizzati, all right Clyde, il-bqija on the whole mhux ħażin. Ħaġa oħra li inqas li tindirizza hija l-edukazzjoni. Inti fil-bidunet għad li trid l-ekonomija mhux tikber imma tiżviluppa. Clyde, biex tiżviluppa trid edukazzjoni li hija l-bażi ta' kollox. Inti nqas milli tindirizza n-nuqqas kbir u enormi ta' teachers li bil-kuntlarju li qed jgħidulna minn fuq hemm nuqqas ta' teachers ġas kemm titkellmu mal-parents, mat-teachers, suġġetti li m'hemm ħadd jgħallimhom, klassijiet li m'hemm ħadd magħhom, jew inkella jaraw kif ħajdefsu xi peripatetiku xi waħda tqila u jgħidu loqgħod tliet xhur hemm u mbagħad meta titlaq idefsu xi ħadd ieħor jew jaraw min. Insomma, we're running on empty. Ma jistax ikun li nemnuk meta tgħid li inti trid tiżviluppa l-edukazzjoni meta litteralment l-għodda biex tiżviluppa l-edukazzjoni m'għandekx u dawn huma l-għallima. Hija about time li tindirizza din il-problema kbira x'bajt nitkellem fuqha jiena imma mill-leader bħas-soltu fuq widnejn toroċ. Allura ejwa nerġa' nitkellem din il-ħaġa għaliex mhux għax jiena qiegħda f'dak l-ambjent biss imma hija dik hija li hemm bżonn ikun hemm għallima. Ejja innaqsu il-kors ma ħallux 5 snin, ejja nagħmlu tlieta jekk hemm bżonn, ħalli mbagħad dak li jkun il-masters jagħmlu iktar tard,
Jaw, inkun niftħom il-ewwel il-PGCE, dawk huma ftit mill-idea tiegħi xi qogħdu jgħidu li għandhom taqret negattiva, jiena l-affarijiet li nara ngħidhom, jien ma interessanix l-għamm l-aħmar qas mill-blu, dak inħallih f'idejkom intkom toqgħodu tikkummentaw hawn taħt. Jiena interessani mill-ġid tal-poplu Malti, xejn iktar u xejn inqas u nibqa' nagħti leħen lill-poplu Malti sakemm nista. Bħalma dejjem għamlet u l-lum infakru u koll 4 snin mill-til makabru ta' Defni Caruana Galizja qed nirrikordja s-sebt 16 ta' Ottubru li kienet xi ħaġa li traumatizzat id-dinja, il-pajjiż mhux kollu, id-dinja iva għaliex pratikament il-lenti tad-dinja kollha ġiet fuqna għar-raġunijiet pjuttost koroħ. Apparti minn hekk ukoll nixtieq nippromovi l-ktieb tal-ħabib tiegħi Mark Camilleri li jinstab fil-ħwienet tal-kotba kollha ta' Malta u tistgħu wkoll tornaw online dan il-ktieb jikxef naqra iktar oħob fuq dak li kien għaddej taħt amministrazzjoni laburista m'hemmx tagħmel. U mhux biss. F'idejkom, jiena Sandra, bil-ktieb ta' Mark, insellmilkom. Ciao!